L-4 wara nofsinhar l-eks direttur tal-Electrogas Paul Apa Bologna kompla jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Il-mistoqsijiet kienu kollha jiffukaw fuq dokumenti li Apa Bologna provda lill-PAC fejn staqsew dwar id-dokumenti li fihom kien indikat li Jorgen Fenech kellu jitħallas miljuni ta' euro għax-xogħol li kienet jagħmel bħala parti minn dan id-deal. Għalkemm Apa Bologna firma dan il-kuntratt imsemmi ma setax iwieġeb għal numru ta' mistoqsijiet magħmula lilu għaliex skontu il-kuntratt ma kitbux u iżda inkiteb minn persuni oħrajn li ma jafx min kienu. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami u Kerol Aquilina staqsew numru ta' domandi dwar dan il-kuntratt li skont huma ma kienx miktub b'mod professjonali u għandu kontradizzjonijiet kbar u allura għajjem ħafna domandi dwar kif sar u għalfejn sar. M'għandek spjegazzjoni għal din, ġifieri? I'm not understanding what you're trying to get at. Li qed tipprova ngħidlek jiena. Dan ftehim. Dan sar ta' malajr jew kontu ilkom titkellmu dwaru. Allura kif tispjega kważi dal-mod dilettantesk kif inhu miktub kuntratt illi għabbażi tiegħu mhux kellhom jgħaddu 10 euro minn but għal ieħor, kellhom jgħaddu 2 miljuni u nofs. Imma kif tispjega di? Jorgen Fenech kellu jieħu total ta' 2.5 miljun euro mid-deal tal-Electrogas, flus li tħallas minn żewġ kumpaniji involuti fid-deal u mhux mit-tnejn l-oħra. Fil-fatt Fenech ħa miljun minn Gem Holdings u 1.5 miljun minn Ant Gasol. Hawnhekk qegħdin ngħidu Gem engages New Energy. But Gem agrees to provide the service. Jiġifieri jien qed inqabbad lilek tagħmel xi ħaġa. U inti jien qed ngħidlek ħanamilha jien imma. U inti ma tagħmel xejn. Dan l-agreement qed jgħid illi Gem qed tqabbad lil New Energy. Però Gem ħa tagħmel dak li qed tqabbad lil New Energy biex tagħmel. Theory qed tirrealizza illi l-iktar klawżola importanti f'dan il-kuntratt ma tagħmel sens. Dejt tistaqsik. U allura t-teżi il-mistoqsija hija isma' tal-kuntratt sar bil-għaġla. Qed tifhemx il-mistoqsija tal-inqas. Skużani, diġà risponda minnu għalilkom li kuntratt ma sarx bil-għaġla. Sar minn accountants, ma sarx minnu, ma sarx minn avukati. Fl-istess kuntratti kien hemm ħafna affarijiet li ntesew, fosthom ismijiet ta' kumpaniji importanti f'dan id-deal bħal dak tal-Gasol. Apa Bologna ma setax iwieġeb għalfejn dan il-kuntratt kellu ħafna żbalji. Hekk kif qamu ħafna aktar domandi, Apa Bologna ingħata l-parir biex ma jweġibx. Il-mistoqsija kienet jekk inti għamilx xi broker jgħid ma' sokar. Tinsaqsik. Tażel li ma tweġibx? Nażel li ma weġibx. Grazzi. Intant, għal-ġim oħra fil-PAC, fil-waqt li d-deputati tal-Partit Nazzjonalista staqsew numru ta' domandi, il-membri tal-Gvern għażlu li jimxu b'mod differenti. Taw shareholders daqskom. Inti d-difensur tagħhom li jista' jkun. Mhux affarijiet ta' bejniethom. Jiena tipprova nagħmel. Għax Alla jbirek preżentajtu lista ma tispiċċax. Onorevoli Ministru, ħajkonna il-mument biex nistaqskom ukoll. M'għandix dubju, ejja mexxu. Fuq is-sokka. Kien Kutajer, Net News.